Raġel ta' 58 sena li meta kien għadu tifel kien ġie abbużat mill-mara ta' missieru hija tifittex ġustizzja u jappella l-qrati biex ineħħu l-limitu massimu ta' żmien sakemm wieħed jista' jirrapporta abbuż sesswali. Dan l-istess raġel li qed jinsisti li aċċetta dak li ġralu ftit ta' snin ilu u kien wara dan kollu li beda jfittex li ssir ġustizzja. Madankollu liġi Maltija tgħid li hu ma jistax ifittex il dawk li abbużawh għax għaddew aktar minn 15-il sena mill-abbuż u l-każ jiġi preskritt. F'rikors kostituzzjonali ppreżentat kontra l-Avukat Ġenerali fil-prim awla tal-Qorti Ċivili, ir-raġel qal li matul it-tfulija tiegħu huwa safa abbużat sesswalment mill-mara ta' missieru. Sit jgħid li missieru kien konxju tal-abbuż li dam diversi snin u li kien beda meta kellu madwar 8 snin. U qal li ta' dik l-età kien għadu żgħir biex jifhem dak li kien qiegħed jiġrilu. Raġel ħafna snin biex jasal biex jgħid li kien vittma ta' abbuż u llum għadu jsofri reperkussjonijiet psikoloġiċi u emozzjonali ta' dan l-istess abbuż. U infatti qed jappella biex ikun hemm tibdil fil-liġi Maltija biex ma jkunx hemm limitu ta' żmien sa meta int tista' tfittex li ssir ġustizzja għal dak li ġara snin ilu. Ir-raġel għal dan kollu jikkostitwixxi ksur ta' dritt tiegħu għal proċess ġust, id-dritt tiegħu li ma jiġix soġġett għal trattament inuman u dritt tiegħu għal rispett tal-ħajja privata u tal-familja skont il-Kostituzzjoni u l-Konvenzjoni Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem. Ir-rikors kien iffirmat mill-avukati Lara Dimitrijevic u Andrew Xiberras.